Is-suġġett qudiemna dalgħodu huwa b'xiex iridna nimlew moħħna Alla. B'xiex iridna nimlew moħħna Alla. U nistidinkom biex flimkien naqraw kapitlu 4 vers 8 u 9 mill-Epistola lill-Filippin. Filippin 4, 8 u 9. Finalment l-aħwa, kwalunkwe ħwejjeġ li huma veri, kwalunkwe ħwejjeġ onorabbli, kwalunkwe ħwejjeġ sewwa, kwalunkwe ħwejjeġ safjin, kwalunkwe ħwejjeġ amabbli, kwalunkwe ħwejjeġ ta' reputazzjoni tajba, jekk hemm xi virtù u jekk hemm xi ħaġa lodevoli, aħsbu fuq dawn il-ħwejjeġ. U kull ma tallimtu, u rċevejtu, u smajtu, u rajtu fina, dawn ipprattikaw, u Alla taslim ikun magħkom. Amen. Il-moħħ uman, wieħed mill-aktar aspetti inkredibbli u meraviljużi tal-ħolqien, indubjament. Issa xi wħud, speċjalment il-miskredenti, għandhom l-idea żbaljata illi ir-reliġjon hija xi ħaġa razzjonali. U tgħod biss għal dawk li huma bla moħħ, għas-sempliċi, għall-injoranti, għal dawn ir-reliġjon tgħod biss. U jissorprendu ruħhom, jistaġbu meta ngħidulhom li l-fidi Kristjana prinċipalment tinvolvi l-moħħ. Anke aħna kultant irridu nammettu li ninsew ċertu fatti importanti. Pereżempju, li biex l-Evanġelu jikseb aċċess għal qalb il-bniedem, irid jgħaddi mill-moħħ. U jekk tiftakru wkoll l-istedina li Alla jagħmel lil-midneb hija waħda raġonevoli. Pereżempju f'Iżajja wieħed naqraw Alla qed jitkellem da. Ejjew mela, ħa nirraġunaw flimkien, jgħid il-mulej, imqar jekk nubidkom ħomar bħall-iskarlat isiru bħassilx, eċċetera. Ejjew ħa nirraġunaw flimkien. Ninsew li wieħed mill-elementi ewlenin tal-metanoja, dik li ngħidula il-konverżjoni, tinvolvi tibdil ukoll fil-ħsieb, tidwir fil-ħsieb. Ninsew ukoll li s-santifikazzjoni li segwi tinvolvi l-moħħ. Rumani 12:2, tkunux ikkonformati ma' tid-dinja, iżda kunu trasformati bit-tiġdid ta' moħħkom. Ninsew ukoll li d-dixxiplu li għandu ħafna deskrizzjonijiet huwa wkoll deskritt bħala dak li għandu l-moħħ ta' Kristu. L-ewwel Korintin 2:16. F'bosta ċriki Kristjani llum ukoll, b'mod speċjali dawk il-gruppi fejn huma influenzati mill-Pentekostaliżmu, mill-Karizmatiċi. Ninnotaw minflok apprezzament u li l-moħħ jiġi mogħti l-importanza li ħaqqu, ninnotaw ċertu antipatija lejn il-moħħ, ċertu disprezz u anka saħansitra twarrib tal-ħsieb. U minflok isir enfasi fuq l-emozzjonijiet, fuq l-affezzjonijiet, fuq l-esperjenza mibnija fuq il-ħsus. Il-moħħ jitwarrab u jingħata importanza lejn il-ħass, lejn l-esperjenza. Mhux hekk id-dinja. Id-dinja, jiġifieri dik is-sistema immexxija minn Satana u l-anġli tiegħu, id-dinja tara fil-valur u l-importanza tal-moħħ. Tantu hekk illi tinsab ingaġġata f'gwerra kontinwa biex akkosta kollox u b'kull mezz possibbli tirbaħ moħħ il-bnedmin. Innutaw xejn l-Apostlu meta jitkellem fuq dit taqbida spiritwali li għaddejjin minnha. Fit-2 Korintin 10 vers 3 u 5. Għax għalkemm nimxu fil-laħam, ma nigwerrawx skont il-laħam, għax l-armi tal-igwerrar tagħna mhumiex karnali, iżda setanin balla għat-twaqqieħ ta' fortizzi. U x'inhuma dal-fortizzi ħajdinna? Inwaqqgħu ir-raġunamenti u kull pretensjoni li tintrefal fuq kontra t-tarif talla u nikkaptivaw x'naqbdu kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu. L-aħwa ta' bilħaq għaddejja gwerra 24 sija kuljum, gwerra inviżibbli biex jintrebaħ il-moħħ u jkun ikkontrollat. Għaliex taħsbu li d-dinja u Satana għandhom moħħok
fil-mira tagħhom. Għaliex din l-importanza u l-enfasi dan li ffokar fuq il-moħħ anke mill-Apostlu Pawlu stess. Għaliex? Għax jekk jintrebaħ il-moħħ, tintrebaħ il-persuna kollha. Min jinvadilek moħħok jelbek, jikkontrollak. Xi ħadd qal imħuħna serer mentali fejn il-ħsibijiet la darba jinżeraw, jissaqqu u jikbru biex imbagħad jittieħdu barra fid-dinja ta' azzjonijiet u għamil. Bħalma qal xi ħadd ieħor iżra ħsieb u aħsad azzjoni. Għaliex il-ħsibijiet tajbin huma l-ġenituri tal-azzjonijiet tajbin. U l-azzjonijiet tajbin huma l-uliet inevitabbli tal-ħsibijiet tajbin. Sintendi dan jgħottu ukoll l-ħsibijiet ħżiena u l-azzjonijiet ħżiena. Forsi mhux veru illi il-parti kbira tat-tentazzjonijiet kollha jibdew fil-moħħ, mhux veru? Hemm jibdew it-tentazzjonijiet u hemm irridu nelbuhom, niġġildulhom u nerbħulhom fil-moħħ qabel ma joħorġu fl-emil. John MacArthur jgħid hekk. Jispiċċa fejn jispiċċa dnub, dejjem jibda bi ħsieb ħażin miżruħ fil-moħħ u l-qalb. Issa minkejja dan kollu li għadna kif għedna, il-Kristjani li jagħtu importanza il-din l-erja tant kruċjali huma ftit. Ma tantx tintaqa' magħha li jinsabu impenjati, committed, kontinwament biex jikkontrollaw dak li jidħol f'moħħhom. Ftit huma dawk il-Kristjani li jeżerċitaw rażna u awtorità fuq liema ħsibijiet idaħlu f'moħħhom u li ma jħallu barra. Qishom ġenituri bit-tfal indixxiplinati, iħalluhom jagħmlu li jridu. Il-ħsibijiet tagħhom. Matul il-jum jippermettu l-medja, t-televiżjoni, l-internet, kummenti fuq Facebook, kodba, gazzetti, mużika, ħbieb, kollegi jibbombardjawlhom moħħhom u jdaħlulhom ruxmata ħsibijiet ġodda l-moħħ u ma jeżerċitawx awtorità fuqhom. Kulħadd idaħħal kull ma jrid ġo moħħ il-Kristjani. Però Kristjan matur mhux hekk. Kristjan matur mhux hekk. Kristjan matur li jgħix skont l-ispirtu mhux skont in-natura midimba. Kif naqraw fir-Rumani 8, Kristjan matur għandu moħħ spiritwali, ikkontrollat mill-ispirtu u mhux moħħ karnali, ħsibijietu jiffisshom fuq il-ħwejjeġ spiritwali u mhux fuq il-ħwejjeġ ta' natura midimba. Kristjan matur tgħallem jażel, tgħallem jissepara, tgħallem jiffiltra. Dawn l-ħsibijiet Alla jrid nindaħħalhom f'moħħi. Mela ħanaċċettom, ħanadihom merħba. Dawn l-oħrajn Alla jrid ninżommhom barra, ħaħallihom barra. U jekk f'każ illi jiżgiċċawli u ninduna li ċertu ħsibijiet li Alla ma jridhomx moħħi daħluli x'nagħmel, ħanagħmel sawt bil-ħabel, bil-ħbula u ħanxkanhom kollha kemm huma il-barra għaliex mhux posthom f'moħħi. Għaliex Alla ma jridnix nimla moħħi b'dawn it-tip ta' ħsibijiet. Mela, il-mistoqsija tiġi waħedha. X'inhuma dawk il-ħwejjeġ illi Alla jridni naħseb fuqhom? Xi ħsibijiet Alla jridni nippermetti li jitlu f'moħħi u jokkupaw li moħħi tul il-jum. Fi ftit kliem biex jridni nimla moħħi Alla. Isimgħu tweġiba. Tweġiba ċara u konċiża. Fil-Kolossin 3 fil-bidu. La darba mela kontru xoxtati mal-Kristu, fittxu l-ħwejjeġ ta' fuq, fejn hu l-Kristu bil-qiegħda fuq l-leminija t'Alla. Aħsbu dwar il-ħwejjeġ ta' fuq u mhux fuq il-ħwejjeġ fuq l-art. Issa jekk morru sal-belt u tgħaddu sal-Katedral ta' San Ġwan, tinnutaw li fil-bieb normalment ikun hemm gwardjan, jew tnejn. Jekk persuna ma tkunx libsa diċenti, Alright, ma titħallix tidħol, mhux hekk għaliex il-post huwa meqjus bħala post sagru u ċertu l-biż mhuwiex xieraq. Moħħna huwa post sagru l-aħwa u jeħtieġ inqisuh bħala tali. Jeħtieġ narfu d-dover tagħna li nservu ta' gwardjani, ta' bewwieba, watchmen.
u f'moħħna nħallu jidħol biss dawk il-ħsibijiet u fuq il-ħwejjeġ ta' fuq u mhux dawk il-ħsibijiet fuq il-ħwejjeġ tal-art. U għabli xaħat jistaqsi imma kun iktar speċifiku, għajdin eżattament x'inhuma daw il-ħwejjeġ ta' fuq, ħalli ikon iktar direzzjoni ċara x'ħwejjeġ ta' fuq hija wiesa, hija vaga. Mela le, Filippin 4 vers 8 li għadna kif rajna. Definittivament, dan il-vers huwa l-aqwa dikjarazzjoni biblika kollha rigward il-moħħ, rigward l-ħsieb. Hawn għandna menu għal moħħna. All right? Riċetta jekk trid ikollok moħħ spiritwali, moħħ bħal dak ta' Kristu Ġesu. F'sentenza waħda, vers 8, għandna lista speċifika u kompluta tal-ħwejjeġ ta' fuq li l-mulej irridna nimlew moħħna bihom. Finalment l-aħwa. Kwalunkwe ħwejjeġ li huma veri, kwalunkwe ħwejjeġ onorabbli, kwalunkwe ħwejjeġ sewwa, kwalunkwe ħwejjeġ safin, kwalunkwe ħwejjeġ amabbli, kwalunkwe ħwejjeġ ta' reputazzjoni tajba, jekk hemm xi virtù, jekk hemm xi ħaġa lodevoli, aħsbu fuq dawn il-ħwejjeġ. Tinnotaw il-kompletezza ta' din is-sejħa għal ħsieb Kristjan. Tinnotaw kif l-Apostlu jpoġġi l-istess kelma, ħosa bil-Grik, aħna traduċejnija kwalunkwe ħwejjeġ. Qabel kull waħda mis-sitt virtujiet. Seta m'għamilx hekk. Però l-Ispirtu spiraħ, seta l-Apostlu kiteb. Finalment l-aħwa, kwalunkwe ħwejjeġ veri, koma. Onorabbli, koma. Sewwa, koma. Safin. Seta għamel hekk. Però le. Kwalunkwe. Sitt darbiet. Uża l-Apostlu u bħalli kieku dan mhux biżżejjed magħhom żied żewġ xijiet. Jekk hemm xi virtu u jekk hemm xi ħaġa lodevoli, aħsbu fuq dawn il-ħwejjeġ. Sitt kwalunkwe ħwejjeġ u żewġ xi. Naħseb irid jallimna xi ħaġa hawnhekk u jrid iġibna konxi ta' verità importanti. Illi meta niġu għall-aspetti, u l-elementi tal-qdusija, anke fl-erja tal-ħsieb, il-Kristjan ma jistax jagħmel kompromessi. Ma jistax joqgħod jilgħab jgħid din toġobni u din le, di ħanaċċetta ma din mhix ħanaċċetta. Le, ma jistax jagħmel hekk. Importanti illi dan il-vers qed jallimna prinċipju. Kwalunkwe ħwejjeġ l-Iskrittura mqazza u l-kuxjenza ffurmata tagħna tiddettana li għandna nagħmlu, dak nagħmlu. Dejjem, kollu kemm hu qegħdin niftehmu dil-kompletezza. Isemgħu x'jgħid Robert Johnstone, kummentatur interessanti, isemgħu. Is-sbuħija sħiħa tal-karattru Kristjan tkun evidenzjata u tkun effettiva bħala influenza ħelwa fuq in-nies tad-dinja, mhux biss meta jispikkaw xi virtu jew tnejn, imma meta l-virtujiet kollha f'armonija ma' xulxin ikunu preżenti u manifestati. Uru mela fil-karattru tagħkom l-elementi kollha ta' Kristjaneżmu misjur u komplut. X'irid ifisser Robert Johnstone? Il-Kristjani ġifieri ma jridx ikollu attitudni li tara l-idea tal-purità tolqotni għaliex qabel jiena kont impur, issa konvertejt u m'għadniex impur. Jew l-idea tal-sewwa toġobni, għax qabel ma kontx fer, kont nagħmel fejn qaqbilli u issa nbdilt. Mela allura ħanati importanza u ħanifoka fuq dawk il-ħwejjeġ li huma safin, fuq dawk il-ħwejjeġ li huma sewwa. Dan it-tali jgħidilna Johnstone qed ikun indifferenti għall-affarijiet l-oħra. Meta jiffoka fuq dawn iż-żewġ virtujiet mingħajr ma jaf qed ikun indifferenti għall virtujiet kollha, dawk il-ħwejjeġ amabbli, dawk il-ħwejjeġ lodevoli. U allura x'ħajġrilu dan? Qabel ma konverta, pereżempju, kien bla manieri dan, la kien jgħid jekk jogħġbok, la kien jgħid grazzi, eċetera. Issa wara konverta, forsi fejn għandha x'taqsam is-safa u l-verità qabli jkun perfett. Qabli jkun perfett.
Però t-testimonjanza tiegħu fid-dar u fuq ix-xogħol mhix ħadd tkun b'saħħitha għaliex għadu bla manjieri. Għax qed jinjora dak il-virtu. Dawk li jafuh mhumiex ħajgħidu ara kemm huwa raġel pur, ara kemm huwa raġel rett u fer. Taf x'ħajgħidu kemm huwa maledukat. Dak li ħajgħidu. Mela, qed tifhmu xhieda vera u effettiva ma tikkonsistix f'żewġ virtuwijiet jew tlieta żviluppati ħafna, però fl-iżvilupp sħiħ u armonjuż tal-virtuwijiet kollha. Fimtu għadin? Importanti. David fema sew u nafu għaliex Salm 117 vers 128 jgħid hekk. Għalhekk nisma' bħala sewwa il-praċetti kollha tiegħek. Rigward kull ħaġa jien nobod kull triq falsa. Firxa wiesa. L-aħwa m'hemm xejn nisbaħ milli tala raġel jew mara illi qed jiżviluppa l-firxa kollha tal-virtuwijiet Kristjani. U forsi din mhux ukoll l-isbuħija forsi rifless xkejken, però mhux din l-isbuħija li naraw f'Sidna Ġesu Kristu li huwa żgur mimli bil-virtuwijiet kollha. Ġifieri m'hemm xi sbaħ milli fil-ħajja tiegħek ikollok ukoll din il-firxa wiesa tal-virtuwiet li qegħdin jiżviluppaw flimkien bil-mod imma qegħdin hemm kollha. Mela ħanadu daqqatajn fuq lejn daw sitt virtuwiet, forsi nifhmuhomna aħjar, li bihom Alla jridna nimlew moħħna. Ġurnata wara ġurnata. L-ewwel nett. Aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ li huma veri. Veri huwa terminu wiesa ħafna. Jiġifieri, kwalunkwe ħaġa ġenwina, sinċiera, affidabbli, valida. Okay? Ikkunsidraw dak kollu li hu korrett, veru. X'inhu veru? Kelmet Alla hi vera. Il-mulej huwa vera u l-verità. L-Evanġelu hu veru. Id-dottrini tal-Alla, l-liġijiet huma veri. Din hija l-verità. Aħsbu mlew moħħkom kwalunkwe ħwejjeġ veri, speċjalment bil-veritajiet u realtajiet spiritwali. Dawn huma veri. Kunu persuni illi tożżuhom, tiddefenduhom, tmexxuhom il quddiem kemm jista' jkun. Tkunux bla sinsla, indifferenti, ma jimpurtakomx mill-ħwejjeġ li huma veri u li huma spiritwali. Tkunux dat tip ta' nies l-aħwa. Peter Masters jgħid hekk, ismgħu, ħsieb importanti. L-akbar problema fil-Knisja tal-lum hija n-nies li ma jiffokawx fuq il-ħwejjeġ li huma veri. Ħwejjeġ li jafu li huma veri, li Alla urihom li huma veri, ħwejjeġ li permezz tagħhom salvaw. Ma jaħsbux fuq dawn ħwejjeġ u lanqas jistmawhom. Ma jimpurtomx minnhom, aktar jaħsbu fuq il-ħwejjeġ tal-art, fuq ir-responsabiltajiet u d-doveri tal-art. Avolja importanti dawn ukoll. Però jkompli dawn huma nies li jpoġġu l-ewwel ix-xogħol, il-karriera, id-dar, id-divertiment, il-pjaċiri, il-familji. Dawn il-ħwejjeġ jgħidilna Peter Masters jimlewlhom moħħhom u allura jsiru indifferenti u traskurati għal ħwejjeġ li huma veri, għal ħwejjeġ u realtajiet spiritwali. Dan l-akbar gwaj fil-Knisja llum. U dan iġib miegħu rigress kif ukoll jiftaħ il-bieb biex l-għadu jiddaħħal il-mondanità u d-dekadenza fil-Knisja. Mela l-aħwa ħudu ħsieb li taħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ li huma veri. F'kuntrast u oppost għal dak kollu li hu giddieb, fals, kontrarju għal verità ta' Alla. Niffukaw moħħna mela fuq il-fatti. Fuq il-fatti u mhux fuq dak li hu l-illużorju, il-qarrieq, fuq il-ħolm, fuq l-immaġinazzjonijiet ta' moħħna. Aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ li huma veri. It-tieni, aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ onorabbli. Jiġifieri dak li hu dinjitus, nobli, ħwejjeġ xierqa, ħwejjeġ venerabbli, elevati, majestużi, grandjużi. B'dawn il-ħwejjeġ Alla jridna nimlew moħħna l-aħwa u mhux b'dak li hu baxx, trivjali, bla sens, insinifikanti.
qisu li tkunu qed jgħidilna rispettabbli f'dak kollu li tagħmlu, tgħidu, tiktbu post fuq Facebook, messaġġi, tkunux frivolużi, ġifieri banali, tkunux banali, le, kunu dinjitużi, nobli. Ġibu ruħkom b'mod sobrju, gravi, serju. Allora ma nistax nitħaq jien, allora ma nistax niċċajta, u mela ma tistax titħaq u tiċċajta ma mhux tiżżuffjetta u titbella eżek purċinell. Mhux hekk qed ngħidu, gravi, serju. Mela mlew moħħkom u temawh dawk il-ħwejjeġ kollha li jixraq ilhom l-attenzjoni tiegħek għaliex huma onorabbli. It-tielet, aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ sewwa. Jiġifieri kull ma hu ġust, jew nistgħu ngħidu kull ma hu fair, kull ma hu rett. Aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ sewwa. U allura tagħtix lok li moħħok joqgħod jewden fuq l-għajdud, ix-xnijat, il-ħrejjef, l-iskandlu tqasqis, tagħtix lok li dawn l-affarijiet jitlu ġo moħħok. Ikkunsidra dak kollu li hu ġust. Fl-areas kollha ta' ħajtek, fin-negozju, id-dar, fil-knisja, kun ġust u imxi ma' kulħadd bil-fer. Tagħtix lok għall-ingann, għall-erq, għall-favoritizmu, għall-preferenzi. Avolja ninsabu mdawrin u din tafuha daqsi aktar minni, bl-inġustizzja, imdawrin bil-gideb, bid-diżonestà, tagħtihomx aċċess għal moħħok. Ħallix dawn l-affarijiet jitlu ġew moħħok. Immamla moħħok kwalunkwe ħwejjeġ ġusti. Ir-raba', aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ safin. M'hemmx wis nispjegaw għax it-tifsira safi hija ovvja. Din hija l-istess kelma użata biex tiddeskrivi l-verġni safja fit-2 Korintin 11. Hija l-istess kelma wkoll fl-oriġinal użata għal Alla. Fl-ewwel Ġwanni 3:3. Bl-Ebrajk ukoll El-Hakkadosh, il-Qaddis, Alla l-Qaddis. Alla li huwa ħieles minn kull impurità morali, ħieles minn kull ħażen, isseparat għal kollox, mid-dnub. U allura moralment perfett, safi. Imla moħħok, okay? U fissa ħsibijietek fuq dak kollu li hu pur, nadif, li hu l-oppost ta' dak kollu li huwa kontaminat u mniġġes. Tħares lejn dak li hu mpur u vulgari fuq televiżjoni jew fuq l-internet. Tħallix li dawn l-affarijiet maħmuġin jidħlu ġo moħħok, taħsibx fuqhom. C.S. Lewis jgħid, fi żmien meta jkollox jgħaddi, irridu nassu kontra l-ħmiġ u l-intina morali. U mhux qed nirreferu biss għal ħmiġ u għal ħsibijiet relatati maż-żena, imma l-kull tip ta' immoralità. Sew flatt kif ukoll fix-xewqa. Dik l-immoralità li għandha potenzjal li lilek tħammiġlek moħħok. U tniġġislek il-kuxjenza tiegħek. Kull tip ta' moralità. L-Apostol Timotju qallu hekk, żomm lilek innifsek safi. Safi. Jiġifieri, f'kull relazzjoni tiegħek tħallix li tkun ikkontaminat minn xi tip ta' ħmiġ, ta' tinġis. U x'inhu? Tinġibix l-ewħeġ tad-dinja u tinvolvix lek innifsek f'dak li hu profan u kontrarju għal-liġi u r-rieda tal-Alla. Għaliex dak ħajħamġek. Ġesu għalilna mberkin il-puri f'qalbhom. Imberkin il-puri s-safja f'qalbhom. Għax huma jaraw l-Alla. Mela l-aħwa, aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ safjin u mlew moħħkom bihom. Kull ma huwa impur isuh bħala skart, ħmiġ, xi ħaġa inaċċettabbli li għandha tidħol fit-tempju ta' moħħok. Ħmiġ, ma rridix hemm, u allura nħalliha barra. Kif naqraw f'Efesin 5:3, dawn il-ħwejjeġ impuri maħmuġin l-Apostol jgħidilna laqqas għandhom biss jissemmew fostkom bħalma huwa adattat għal qaddis. Naħseb wara imdaħluhom u nħalluhom jagħmlu f'moħħna. Il-ħames, aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ amabbli. Dik kelma stramba fil-Patti Ġdid, hawnhekk biss użata
Allura diffiċli kultant tgħid xi tfisser, ma tistax tqabbel amabbli. Dawk il-ħwejjeġ kollha pjaċevoli ġifieri li jagħtu gost, li jogħġbu. Kwalunkwe ħwejjeġ sbieħ, all right, attrajenti. Nistgħu wkoll ngħidu aħsbu fuq dawk il-ħwejjeġ li jqanqlu u jikkawżaw l-imħabba f'dak li jkun, li jmexxu l-qudiem u jiffaċilitaw l-imħabba. Ix-xirka tal-aħwa li jagħmlu fl-unità amabbli, pereżempju. It-tifħir u l-qima lill-Alla amabbli. L-impenn u s-sagrifiċċju f'servizz lejn Alla amabbli. Il-predikazzjoni tal-Vanġelu tal-Grazzja u x-xandir tiegħu amabbli. L-opri tajba tal-Kristjan amabbli. Biex ngħidu ftit eżempji, ħuti imlew moħħkom dak kollu li hu amabbli. Is-sitta, aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ ta' reputazzjoni tajba. Għandha ftit traqsama ta' qabilha, ma mhux l-istess ħaġa. Ħwejjeġ jiġifieri li huma ta' fama tajba, ammirabbli, ta' min ifaħħarhom, commendibbli. Dawk il-ħwejjeġ kollha l-inizjattivi l-emil tiegħek li ħaddieħor meta jarahom ħajkun impressjonat u ħajagħti rapport tajjeb dwarhom. Nifhmuha sintendi. Il-Kristjan ma jagħmel xi għal wiċċ in-nies, aħna m'għandniex nagħmlu affarijiet biex in-nies ifaħruna, mhux hekk qed ngħidu, però le, Kristjan jirsisti biex dak li jagħmel ikunu affarijiet li jistgħu jservu biex min jarahom jagħti rapport tajjeb dwarhom. Tafu kemm il-darba l-Apostlu Pawlu kien iffriskat personalment b'xi rapport tajjeb li wasallu. Vera minn Timotju, minn Epafroditu dwar il-Knejjes, mit-Tessalonkin, fil-Filippin, dan ir-rapport tajjeb x'kien? Riżultat ta' xi ħaġa li jagħmlu ta' ħwejjeġ ta' reputazzjoni tajba. Orajt meta taqraw li Apostlu Pawlu feraħ għax sema li jagħmlu xi ħaġa u dik xi ħaġa kienet xi ħaġa ta' reputazzjoni tajba. Li tirrispondi għall-Evanġelu u tilqa' kelma t'Alla hi xi ħaġa ta' reputazzjoni tajba. Li tikber fil-fidi u fl-opri tajba u timmatura spiritwalment hi xi ħaġa ta' reputazzjoni tajba. Li tipproklama l-aħbarijiet tajba u tagħti xhieda l-miskredenti kull fejn tkun hija xi ħaġa ta' reputazzjoni tajba. Li tilqa' l-barranin u turi l-ospitalità hi ta' reputazzjoni tajba. Li tkun xrik u tikkollabora ma' dawk fil-Ministeru tal-Kelma xi ħaġa ta' reputazzjoni tajba. Li tagħti kontribuzzjoni finanzjarja lil xi aħwa xi ministeru dik hija xi ħaġa ta' reputazzjoni tajba. Ftit eżempji. Mela, timlewx moħħkom dak kollu li jiġri fid-dinja għax l-aħbarijiet ħafna drabi nisemgħu x'inhuma negattivi. Mhumiex ta' aħbar tajba, imlew moħħkom dawk l-aħbarijiet pożittivi. Kwalunkwe ħwejjeġ ta' reputazzjoni tajba. Wara dawn is-sitt virtuwijiet speċifiċi, all right, li jiffurmaw il-qalba ta' din is-sejħa biex ikonna ħsieb u moħħ matur Kristjan, l-Apostlu jikkonkludi b'żewġ virtuwijiet ġeneriċi. Jekk hemm xi virtu jgħidilna ġifieri xi eċċellenza, xi tiba morali, u jekk hemm xi ħaġa lodevoli, jiġifieri xi ħaġa li ħaqqa tifħir, aħsbu fuq dawn il-ħwejjeġ. X'qed jgħid? Qed jgħid li f'każ li jista' jkun din lista li tajtkom mhix kompluta, jew mhix biżżejjed, jew forsi ħallejt xi ħaġa barra, meta tilkom aħsbu fuq kwalunkwe ħwejjeġ sewwa, onorabbli, safjin u l-kumplament, jekk insejt xi ħaġa, aħsbu wkoll fuq dawk il-ħwejjeġ kollha li huma meqjusa bħala virtu u aħsbu wkoll fuq dawk il-ħwejjeġ kollha li ħaqhom it-tifħir. Biex żgur jaqtanna nifisna. Jaqtanna nifisna. Hemm il-verità kollha. Mela, dan il-pass, li għadna kif rajna, l-ewwel nett ridna nirrikonoxxu l-importanza tal-moħħ. Tajjeb, fatt interessanti isimgħu dan. Tafu il-Mulejx qal dwar l-ewwel u l-akbar kmandament, dak il-ġuvni, iż-żagħżugħani, jekk tmorru lura għal patt il-qadim, hemm xi ħaġa li qal Ġesu li ma kinitx hemm u li Kristu żieda. Fil-patt il-qadim il-kmandament kien jgħid hekk isemgħuha. Ħobb is-sit Alla tiegħek
b'qalbek kollha u b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. U sidna x'żid. Ħobb is-sit Alla tiegħek moħħok kollu. Interessanti li l-importanza tal-moħħ. Dan il-pass ħajeskludi kull passività min-naħa tagħna. M'hemmx lok hawnhekk bħal postijiet oħra let go and let God. Jekk tagħmel hekk l-aħwa fejn għandu x'jaqsam moħħok, il-ħsibijiet l-istess bħat tfal bla kontroll ħerba jagħmlulek. Ħerba jagħmlulek. M'hemmx hawnhekk letting go and letting God. Le, m'hemmx lok għal passività fejn tidħol il-moħħ. Al kuntrarju dal-pass jiddomanda minna impenn attiv, impenn pożittiv, impenn kontinu biex nimlew moħħna b'dawk il-ħwejjeġ li Alla jridna nimlew moħħna bihom. Irridu nżommu bi-sforz moħħna nadif. Intom nisa, kif iżommu d-dar tagħkom nadifa? L-impenn biex iżommuha pinna. L-irġiel ħafna minnhom mhux jiena, kif iżommu l-karozza tagħkom nadifa. Alla ħareġ xi ħadd iħallilek xi karta mit-tfal, impenn attent il-ħin kollu. Żomm moħħok nadif b'impenn, mhux passività. Kwalunkwe ħaġa kuntrarju għal daw il-virtujiet li semmejna mhijiex ikel aċċettabbli għal moħħok. Mhijiex. Ħallihiex tidħol, taċċettahiex. Importanti. Bl-għajnuna u bil-grazzja t'Alla irridu neżerċitaw kontroll fuq moħħna. Naċċettawhom, nirrifjutawhom, indaħluhom u noħorġuhom, nilbsu u ninsaw, il-ħin kollu, impenn. Strateġija fil-ħajja tiegħek taf xi tkun titgħallem u tgħallemlek innifsek. Daħal li ħsib ġo moħħi? Daħal, għax daħal. U waħsib veru, u waħsib onorabbli, u waħsib sewwa, safi, amabbli, reputazzjoni tajba, u waħsib virtus, u waħsib lodevoli, ħajjejn insir sewwa pur safi ħajjejn jew le. Jekk le, xkanah il-barra mill-ewwel, hekk. Tagħtix ċans jibqalek hemm, din hija l-istrateġija l-aħwa, din hija l-attitudni li ikollna fejn jidħol il-ħsieb. Issa attenti, meta qed ngħidu aħsbu fuq daw il-ħwejjeġ biss. Hawnhekk l-Apostlu ċertament mhux qed jgħidilna biex ma naħsbux dwar id-doveri tagħna ta' kuljum. Jekk kien student u qed tistudja ma tistax ma tistax noqgħod naħseb fuq is-suġġett jrid naħseb, ma tagħmilx sens. Jekk għandek biċċa xogħol vera, trid taħseb fuq dik il-biċċa xogħol, mhux hekk qed ngħidu għax inkunu qegħdin nidħlu fil-mistiċiżmu u fl-ereżija, le. Alright, mhux hekk. Li qed ngħidu huwa dan l-aħwa. Illi ċertament mhux qed jinkoraġġina biex naħarbu mill-problemi l-Apostlu, biex naħarbu mir-realtajiet, jekk għandek problemi, jekk għandek ħsieb qed jinkwitak, ma tistax ma taħsibx fuq. U anzi, imissek taħseb fuq ħassib mod kif issolvih. Mela taħrab ma taħsibx, orajt mhux hekk qed ngħidu le. Li qed jgħidilna huwa. Eżiż, tħallux imma daw il-ħsibijiet anka tal-ħajja normali tagħkom jimlewlek moħħok il-ħin kollu. Il-ħin kollu taħseb fuqha fuq dik il-problema. Tagħmilx hekk. Il-ħin kollu l-ġurnata kollha taħseb fuq daw il-ħsibijiet tal-ħajja le. Għax tasal fil-punt li allura ma tibdix taħseb u għażi kollok ħin u post biex taħseb fuq il-ħwejjeġ ta' fuq. Qegħdin tifhmu dan li qed ngħidu, ma jmurx ikun hemm xi ħadd jifhem ħażin. Orrajt mela importanti. Id-dinja kunu konxi tagħha din, kunu konxi jekk s'issa m'intkomx, kontinwament qed tibbombardjana u tagħmel sforz biex timlinna moħħna. Mhux bil-ħwejjeġ ta' fuq, bil-ħwejjeġ karnali, bil-ħwejjeġ tal-art. Il-materjal li taqra int f'ġurnata u x'inhu kodba, posts, kummenti, blogs, qed ipoġġulek ħsibijiet ġo moħħok. Il-mużika li tisma' timlilek moħħok bi ħsibijiet, bi kliem u bidejat, mhux biss b'melodiji, ħelwin, bidejat, bi ħsibijiet. Il-konverzazzjonijiet li jkollok ma' sħabek, mal-kollegi, mal-ġirien, mal-familjari, qed ipoġġulek ħsibijiet ġo moħħok. Is-soċjetà dekadenti li qed tgħix fiha qed tpoġġilek ċertu mod ta' ħsieb, qed tiżralek valuri f'moħħok. Anke Satana l-għadu, kemm il-darba dnija,
u l-aġenti tiegħu impenjati fil-li jissuġġerulek ħsibijiet ħżiena, biżgħat, ansjetajiet, dubji, distrazzjonijiet, għajduli waqt li tmur biex titlob, waqt li tiġi biex tisma' l-pritka, distrazzjonijiet ġo moħħok, dubji ġo moħħok, hemm poġġijin mill-għadu ta' ruħek. Kontinwament l-aħwa, d-dinja timbombardjana b'daw l-ħsibijiet. Però b'dixxiplina fuqna nfusna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu irridu nibdew inservu ta' gwardjani, ta' assisa. U nassu fuq dak kollu nħallu jidħol f'moħħna u ma nippermettu xejn li jimlinna moħħna ħlif dak li Alla jridna nimlew moħħna bih. ċoħe dak li għadna kemm smajna, dawk is-sitt virtujiet, jew 8 virtujiet nistgħu ngħidu, imlew moħħkom bihom. Imlew moħħkom b'Sidna Ġesu l-aħwa. Imlew moħħkom bil-mulej Ġesu. Innotajtu għax xi ħadd qal ukoll li hawn f'dal-vers għandna l-iqsar biografija ta' Sidna. Kull aġġettiv jiddeskrivi lilu. Kristu hu veru u l-verità. Kristu hu onorabbli. Kristu hu ġust. Kristu hu safi. Kristu hu amabbli. Kristu hu ta' reputazzjoni tajba. Kristu hu virtuż. Kristu hu ta' min ifaħru. Mela fissaw ħsiebkom ukoll fuq Ġesu. X'int tqumu filgħodu, x'int tiġu biex tordu bil-lejl. Aħżu fuq dawn il-ħwejjeġ u fissaw ukoll moħħkom fuq Sidna Ġesu. Faċli dan? Faċli nagħmlu u nobdu dal-kmandament ta' Alla? Altru. L-istess bħat tfal. L-eħfef ħaġa x'inhi? Tħallihom jagħmlu li jridu. Mhux hekk dik l-eħfef ħaġa ġenituri ħalli jagħmel li jrid. Jekk tiddeċiedi li timponi l-awtorità tiegħek, allura lesti ruħek għall-gwerer. Lesti ruħek u xammar il-kmiem, kif tiddeċiedi li tibda iddaħħal id-dixxiplina. Kunu konxi wkoll l-ħsibijiet jixbħu tfal f'xi ħaġa oħra. Xi wħud tfal jobduk mill-ewwel, tgħidilhom jobduk. Tfal oħrajn idumu naqra aktar u mbagħad hemm tfal illi rashom tal-ġebel. Trid tiġġieled ġlieda, hekk il-ħsibijiet l-aħwa. Kif ħad tibdew tpoġġu dal-kmand fil-prattika tindunaw ċertu ħsibijiet erbaħthom. Oħrajn idumu iktar u oħrajn ħajirreżistu biex joħroġu trid tibqa' sod. Jekk s'issa għadkom ma tafux ġifieri u esperjenzajtu t-taqbida spiritwali li nsemma fil-Bibja. Jew forsi esperjenzajtu xi ftit tajlina nafx ġifieri t-taqbida spiritwali għax qed nipprova neleb xi vizzju. Niggarantilkom illi jekk tiddeċidu tpoġġu dal-kmand fil-prattika u tiddeċidu tieħdu l-kontroll ta' moħħkom, hemmhekk tkunu tafu xi ġifieri it-taqbida spiritwali u l-bżonn tal-grazzja tal-Alla fil-ħajja tagħkom. Mela, l-inkoraġġiment tiegħi tal-Apostlu tal-Mulej Ġesu permezz tagħna huwa ħudu f'idejkom il-kontroll sħiħ ta' moħħkom. Irregolaw ħsibijietkom l-aħwa b'mod strett, kunux laxki. Bil-qawwa tal-Ispirtu ikkaptivaw kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu. Okay? Jekk tagħmlu dan ħadgawdu l-paċi. Jekk tagħmlu dan ħad esperjenzaw is-slim ta' Alla kif imiss. U l-azzjonijiet tajba ħajsegwu, tinsewx. L-azzjonijiet tajba jsegwu il-ħsieb tajjeb. Onfoħ fija u Spiritu Qaddis tal-Apustin tippona. Onfoħ fija u Spiritu Qaddis biex ħsibijieti jkunu kollha kemm huma qaddisa. Jalla din tkun it-talba tiegħek, hekk kif b'impenn sod u b'determinazzjoni, hekk kif b'dipendenza sħiħa fuq il-grazzja u l-qawwa tal-Alla operattiva fik, jirnexxilek timla moħħok bil-ħwejjeġ ta' fuq. Jirnexxilek timla moħħok bil-ħwejjeġ li Alla jridek timla moħħok u mhux id-dinja. Jalla kull wieħed u waħda minna nimlew moħħna bil-ħwejjeġ ta' fuq. Amen.